B'investiment ta' miljon euro ġiet imnedija skema ta' TV, għall-insulazzjoni tal biut u d double glazing. Dan sabiex il-familji jkunu jistaw jistabilizzaw il-temperaturi fi djarom billi kessħu jew saħnu jikkonservaw l-enerġija u kifu ukoll jibbenefikaw minn kontijiet ta' daw l-irħas. Il-Ministru għall-enerġija Mirjam Dalli f'konferenza tal-ahbarijiet bit-tema Malta ġusta spiegat li minn din l-skema se jibbenefikaw madwar il-fruħ. Dan fil waqt li din l-skema se kopri 50% tal ispiża sa' massimu ta' 1000 euro id kif l-allokazzjoni għal din l-iskema irdupjat. Sforz l-impen tal-gvern sabiex il-pajis jimxie f'din id-direzzjoni. L-applikazzjoni jitse jkunu miftuħa sal-ħar ta' sena jew sa' kem l-fondi allokati. Din l-iskema jelġibli għal propietajiet li diġa jesistu jew inkell organizzazzjoni volontari li ma joperawx għal-fini ta' kummerċ. Li tista t jew jow jew inkella waħda minnom. U ta' pjeċir li din is sena din nallokaw id doppju tal-allokazzjoni li kanna s-sena li għaddit. Unamel li mill-iktar skemi li staw biex verament inkomplu mexjin fit-tranżizzjoni ambientali ta' pajizna. Marġan Abel l-kap eżekuttiv tar-Rew spiega din l-iskema aktar fid-dettal fil-waqt li rimarka li aktar informazzjoni tista' tinkiseb mill-website serviz.gov.mt jew nkella permezz tan-numru 153 fil-waqt l-applikazzjonijiet jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit www.rews.org.mt. Jiena ta' għajnuna għall-roof insulation kif ukoll dawk li jibdlu l-aperturi biex jagħmluhom jew double glazing jew anke triple glazing permess ta' dawn il-mizuri, wieħed ħaj franka mill-konsum tal-elettriku, ħaj franka mill-kontiet tal-elettriku, u fl-istess ħin u koll ħajkunu għetniħduħsib l-ambjent għax ħannaqsu l-emissjonijiet.